Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Iva, fil-fatt ninsabu l-imtarfa fit-triq ħadunna s-sajn dan. Ara, kollu strampa fuq l-imtarfa. Anka it-toroq jagħmluhom fil-baxx. Triq ir-razzett l-aħmar fl-imtarfa. Mawx razzett aħmar li nistgħu narawh imma. Issa jkun ma xi darba isemmu triq u ma jkunx hemm. Forsi kien naqgħu, imma issa maċċaw. Imma Imma illum ħankunu qed naraw 10 affarijiet interessanti fuq l-imtarfa san. Dawna kannellani. Tiġi nsaqsu dak ir-raġel fuq ir-razzett l-aħmar tlaqna. Dik it-triq jisimha triq ir-razzett l-aħmar. Kien hawn xi razzett aħmar? Ejja, mux għana, donna r-rezzett l-aħmar jgħidillu. Dak minn dejjem dak. Ejja. Aħna ħsibna li mawx, imma dak. Le, rej. Sejdu. Rej, sit ir-razzett l-aħmar. Ejja. Thank you, mela. Xaqqa xej. Dejjem hawn inta ħdem. Nilab naqra jien. X'għandek miżruħ? Naqra tiegħu. Tiegħu? Ma ħaxix wes. Ħafna ħaxix. Għażejn mela. Jalla ma jkollokx ħafna ħaxix. Mux hekk. Ciao sieħbi. Ciao, hej. U l-belt żgħira tal-imtarfa għandha id-dħul tagħha minn hawnhekk li issa sar ħruġ biss għax bidlu daqsxejn il-mod kif jaħdmu t-toroq. Imma ta' min ngħidu wkoll li ġo fiha fl-imtarfa jgħixu 2600 ruħ bejn wieħed u ieħor. U xaġa interessanti wkoll illi l-average, l-età average hawnhekk ġewwa l-imtarfa hija dik pjuttost żagħżugħa fejn postijiet oħra. Mhux qed ngħidu għal daw għax għalkemm żgħażagħ hawn ukoll ħafna żgħażagħ fl-ispirtu. L-anzjani tad-dar tal-anzjani tal-imtarfa li qegħdin hawnhekk fid-dar tal-anzjani sabiħa igawdu il-veduta ta' Chedwick Lakes. Veduta sabiħa, U la qed nitkellmu dwar iċ-Chedwick Lakes, dan huwa wieħed mill-isbaħ postijiet f'Malta sabiex wieħed jiġi passiġġa man-namrata mal-familja u ngħiduha kif inhi. L-imtarfa hawn daqsxejn fejn tagħmel passiġġati mhux ħażin. Għax inti stenna li la triq jisimha triq San Oswald. Istenna ħajkun hawn San Oswald. Ma min hemm hemmhekk? Da ta' Siġġiewi hawn. San Nikola. San Nikola, qed ħares lemmi. Ġifieri San Nikola mill-imtarfa qed jara il-veduta sabiħa tas-Siġġiewi. Briħet l-imdejna wkoll, L-imtarfa u wieħed mill-postijiet fejn l-Ingliżi kellhom bażi militari li kien importanti ħafna għal ħarsien tal-ajruporti li kien f'Taqali. Għadek sal-lum il-ġurnata tista' tara binjiet li għadhom eżistenti u jgħixu fihom in-nies bħal daw il-barracks. Ta' hawnhekk il-nexxielek. U s-senjur. Sindikajr. Sindikajr. Jibda jtnejt, ma njaf kif huma l-barracks minn ġewwa. U l-tajna ma da s-senjur li għaddi għasnaf xismu illi għal ħajdawarna daqxej. Naqaxxaw, ta' kix jiġi. Taf xi tkun trid kappell minn dak tal-franella jekk. U minn dak ir-rocking chairs hekk tal-Ingliżi. Ja, ngħidlek propju. Mbagħad b'nar għal sitta taħtu b'dak id-dublet tal-Iskoċċiżi. Settajt, san. Tara. 35. U l-fireplace oriġinali wkoll. Ejwa, żgur. U jiddispjaċejkom li ġejtu għaw? Waħda mill-rifjutaw ħafna nies, ejja, minħabba dak il-polora. Ġera, nara sabiħ. Issa daka bħalu għaw wieħed, għaw li kemm iħor hemmhekk, iħoraw, qed tifhem dana hekk kien dormitorju ġifieri. U ma naħsibx li tista' taqbad u tagħmel li trid laqqas fihom, ma naħseb kollox li tiżommu. Ma tistax neħjom. Apparti li kieku sfreġ u kieku tneħħihom minn kif inhu. Kieku titkaltara titneħħi dan ġifieri, faċli biex tneħħiha. Qed tifhem għax daw provizorja ġifieri qegħdin. Imma x-xelta barra le hu. Aħna nirringrazzjawkom tal-li tajtuna l-kurzità. Kontu tafu li f'dal isptar li ħallewna l-Ingliżi, isptar navali, kien inżamm ġo fih Carmelo Borġ Pisani li kien meqjus bħala spija. L-isptar navali wkoll għal ħafna snin u sa ftit snin ilu kienet ukoll skola sekondarja. Fl-imtarfa wkoll hawn ċimiterju militari Ingliż magħruf bħala il-Commonwealth Graves. Meta semmi l-imtarfa ma jistax ma jiġix f'moħħok? Xina baħaru. Mill-imtarfa. Imejjer. Imma. Razzet l-aħmar. Torri. L-arloġ, lider minn kullum kien. U aħna irnexxinna nġibu kumment xkejken minn ħadd.
il-tejġ kemm ta' ħabel. Eħe. Mela. Jena d-Nimagro, sibuni bħala Tony jew Tony, waħda minnhom, li kont nieħsib l-alloġi li kellu fideħ il-gvern ta' San Juan Palazz u kont nieħsib tal-imtarfa wkoll meta telqu l-Ingliżi meta waqa' fideħ il-gvern fis-79. Dejna dwar il-ħabel aħna, ġieri u konna mmorru kull ġimgħa. Kull nhar ta' tnejn, ġeneralment kull nhar ta' tnejn konna mmorru. Intaħ il-ħabel u meta kien ikollu xi ħsarat jew manutenzjoni u ntuħ iż-żejt li jew xi jkollu bżonn konna nitilgħu iżjed minn darba. Kellu l-mażri tqal ħafna wkoll, konna ndumu ntallaw jgħad bil-mażri, ġifieri mhux electric bħalma jagħmluhom illum. Ġifieri kellu mażri tqal ħafna u kellu t-tara ċibes biex titlefu. Riċentament it-torri tal-arloġġ ġie restawrat. U ninsab issa fit-triq il-Prosperina illi jgħidu illi hawn fuq kien hawn tempju Grek. Issa, dan it-tempju Grek kien, jekk veru kien jeżisti, kien iddedikat lil Prosperina li tiġi it-tifla ta' Zeus, l-alla tal-agrikoltura. U biex nagħlqu inżilna sal-Museum Station illi għalkemm tinsab fil-konfini tal-Imdina, in-nies kienu dejjem jirreferu għalija bħala l-istazzjon Tal-ferrovija. tal-imtarfa. Tal-imtarfa. Tal-ferrovija. U nistgħu nagħlqu dawn l-10 punti sana hawnhekk li kienu. Ekku, ismani, mhux 10 biss tagħmel, Fuq Tista' l-imtarfa? tagħmel enċiklopedija b'eċedenza żeta fuq l-imtarfa. U għalhekk aqbdu jew sa dal-villaġġ sabiħ u ntefgħu imxu skopru dan il-villaġġ x'jista' joffri lilkom. U aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Ġejja trejk.